I choose nażel il-karriera tiegħi hija l-fiera li tlaqqa flimkien l-edukazzjoni u d-dinja tax-xogħol biex tgħin liż-żgħażagħ ifasslu l-futur tagħhom. Il-fiera hija mirata prinċipalment tal-istudenti tal-11-il sena tas-sekondarja u l-ġenituri jew kustodji tagħhom filwaqt li hija miftuħa wkoll għal studenti oħra u għal pubbliku ġenerali li jixtieq jesplora opportunitajiet edukattivi u professjonali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport, Byron Camilleri, flimkien ma' Mart il-Prim Ministru, Dr. Lidia Abela, żaru l-fiera fejn iltaqgħu ma' studenti, ġenituri, rappreżentanti ta' istituzzjonijiet edukattivi, entitajiet pubbliċi, organizzazzjonijiet u professjonisti minn diversi setturi. Il-Ministru Camilleri qal li l-għażliet li jagħmlu żgħażagħ illum jistgħu jsawru l-futur tagħhom u għalhekk huwa essenzjali li jkollhom aċċess għall-informazzjoni, il-gwida u s-sapport meħtieġ biex jieħdu deċiżjonijiet informati, sejjaħ il-fiera I Choose bħala investiment fil-potenzjal taż-żgħażagħ u fil-ħiliet li se jkollhom bżonn biex jirnexxu fid-dinja tax-xogħol. Dr. Lidia Abela qalet li żgħażagħ m'għandniex biss nisimgħuhom, iżda wkoll nagħtuhom l-għodod meħtieġa biex jagħmlu l-għażliet li jirriflettu t-talenti u l-ħiliet tagħhom. Permezz tal-partiċipazzjoni ta' 48 esebitur, il-fiera toffri lill-istudenti u lill-familji l-opportunità jiltaqgħu direttament ma' istituzzjonijiet postsekondarji u terzjarji, entitajiet pubbliċi, rappreżentanti tal-industrija u organizzazzjonijiet minn diversi oqsma. Il-programm inkluda wkoll taħdidiet minn professjonisti, sessjonijiet individwali ta' gwida għal karriera u informazzjoni dwar firxa wiesa ta' opportunitajiet edukattivi u professjonali.